Bejn April u Ġunju ta' din is-sena kien hemm 5 persuni li tilfu ħajjithom kawża ta' inċident ta' traffiku f'pajjiżna. Dan jirriżulta minn tarif tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika dwar l-inċidenti ta' traffiku li fl-istess perjodu laħqu 3920. Mill-5 persuni li tilfu ħajjithom 3 kienu xufiera, wieħed passiġġier u f'każ ieħor il-persuna kienet miexja fit-triq. B'kollox kienu 458 il-persuni li weġġaw. 279 minn dawn kienu x-xufiera, filwaqt li kienu 81 il-persuni li weġġaw gravi. Dawn kienu jinkludu 49 xufier, 8 passiġġieri u 24 persuna li kienu mexxin fit-triq. Il-maġġoranza ta' dawk li weġġaw gravi kienu rġiel. L-iktar ġranet li fihom weġġaw nies kienu s-sibtijiet u l-ħdud, għalkemm l-iktar ġurnata li fiha ġraw inċidenti kienet dik ta' tlieta. Birkirkara huwa l-lokal fejn ġraw l-iktar inċidenti ta' traffiku b'260, segwew ħal-Qormi u l-Marsa.